Bħallum 10 snin ilu, il-Partit Laburista tela fil-Gvern. Weduna illi l-ambjent se jkun priorità. Minflok, il-priorità tagħhom kienet u għada li irduh l-ambjent. Weduna il-meritokrazija. Minflok, biex tavvanza, biex taqla l-20 u l-100 ta' eluf ta' euro, trid tkun ħabib tal-Ministru u jpoġġik person of trust. Weduna Malta tagħna l-kol, minflok, fost affarijiet oħra taw l-isptarijiet tal-Maltin u l-Awċin lil-barranin. Joseph Muscat u Robert Abela bijaw l-żgħir, lill-kriminali u lill-frodisti. Joseph Muscat u Robert Abela abbandunaw il-valuri soċjalisti tal-Partit Laburista. Evidentement, ma kellhomx u ma għandhomx la pjan għat-traffiku, la pjan għall-edukazzjoni, la pjan għall-servizz ta' saħħa aħjar, la pjan għall-futur ta' wliedna, ma għandhomx pjan lanqas għall-loli tal-ħajja li qiegħed ikisser lil kulħadd. Il-flus minflok investuhom għal ġid tal-pajjiż, jagħtuhom u jaqsmuhom bejniethom. Illum għaliex l-isptarijiet tagħna reġgħu ġew lura f'idejn il-Maltin u l-Awċin bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Illum irriduhom ukoll illi Robert Abela ikollu id-diċenza jiftaħ kawża lil Vitals u lil Stewards biex jirkupra aktar minn 400 miljun euro tiegħek u tiegħi sabiex dawn ikunu jistgħu jintużaw għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha. Din il-kawża jistgħmilha biss Robert Abela għaliex huwa il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Minflok dawn il-flus, flok inħalluhom f'idejn dawn il-barranin kriminali u frodisti li jikkonfoffaw u għadhom jikkonfoffaw magħhom. Minflok jistgħu jintużaw għas-servizz ta' saħħa aħjar biex ikonna wards aktar diċenti, aktar teatri tal-operazzjonijiet, biex ikonna aktar mediċini bżonjużi, biex ikonna flus għall-infermiera, għal dawk fis-servizz tas-saħħa li tant kienu indispensabbli fil-pandemija. Ikonna aktar flus għall-allima, aktar flus għall-anzjani tagħna, għall-ħaddiema tagħna, għall-istudenti tagħna, għall-università tagħna, illi anki lil dawn Robert Abela naqsilhom il-flus. Għalhekk ħanibqgħu bħala Partit Nazzjonalista nimbuttaw bħala oppożizzjoni nagħmlu dmirna biex dak li huwa tagħna l-Maltin jerġa' jsir tagħna l-Maltin. Biex int ikollok aktar opportunitajiet biex Malta tagħna li tant inħobbu tkun Malta aħjar. Mhux ta' bxejn jistħu jiċċelebraw 10 snin ta' Gvern Laburista. Mhux ta' bxejn iridu jnessuna li ilhom 10 snin fil-Gvern. Mhux ta' bxejn Robert Abela jibża isemmi lil ta' qablu għaliex jaf li huwa parti essenzjali minn dak kollu li sar u li għadu jsir u li llum għadu hemm biex jara li l-pjan li kellhom huma l-koll ikompli jitwettaq. Partit Nazzjonalista iktar b'saħħtu, Partit Nazzjonalista li jibqa' jkun il-vuċi tiegħek, jibqa' jkun oppożizzjoni b'saħħitha imma wkoll l-opportunità biex int tgħix kif jixraqlek għaliex int jixraqlek aħjar.